Grazie del modello Tana. Ma fa dash, ne? Scusi. Dimmi. Scusi, a un ecco ma ti stash paye, eh? E da fu cigarette break. Bilioni. In nahdema. Mater day. Ej, tu ili cigarette break ti, jak biex me mater day was alzaw, allora inti min inti? Il-dottoressa Milda de Guaradalli. Awa xtreja? Mux ovvio li mawx xtreja zawu. Ġeralek. Xed fittex? Rġajt li ftillajti. Ħallejta warajk ximkien? Nitlifa waqt li nkun qed nopera. U bagħad jiġi l-pazjent li nkun operajt 15 wara u jgħidli. Dottodni kif kakkejt il-lighter. Normali? Ngħidlu mhux sinjali tpejjeb ħafna sieħbi. Ġibala. Ukoll. Tajjeb, qegħdin sew Mater Day qed ngħid jien. Milux kelli wieħed. Wieħed. Għalli, dot, għaddiriħ. Għalla. Għatlu s-sallela. Kif tirronka dik il-kesħa ta' fil-axija, itla fuq il-bejt u warqote. Arwin. Arwin. Meta t-taxxi pulmonite? Eżatt. Għaxina fil-rjeħat ma tantx nifhem. Imma fil-pulmonite. Espert. Ux, allora da kif baqa? La darreġa ġi, għalli. Dud, dud, kebet nħosni qorb il-bira. Għatlu tajjeb. Għatlu sibqa ċert li fi żmien ġimgħa ikonna r-riżultati. X-riżultati? Tal-autopsja. Ikollok ħafna minnhom da? Żgur. U mbagħad kelli l-ċetta. X'eħlew. Miskina, ġiet għandi għal xi pinnoli. Għax tbati bid-dimensja. Id-dej ġemplit li għalli, dod dawk il-pinnoli li tajni, dawk kif toħodhom. Ħamur filgħu dublu fil-għaxija. It-tlieta reġa' ċemplit li għalli, dod dawk il-pinnoli li tajni, kif toħodhom. Ħamur filgħu dublu fil-għaxija. L-erba' reġa' ċemplit. Għadlek dod dawk il-pinnoli kif noħodhom qed tilha ħamur filgħu. Qettilha ċett. L-ispiżjar. Għalkemm ġra nettak pinnoli. Għal sena sħiħa. Etti la mela qbad il-pinnoli l-ħamar, qbad il-pinnoli l-blu, uħodhom kollha f'daqqa biex ma titfixkiex. Ejja, u di kif baqgħet? Ma nafx, ma reġa' ċemplet. Isma' li nimmaġina il-pazjenti tiegħek qabel xi operazzjoni minn jaf kif ikunu terrorizzati le. Żgur, ikunu mwerwrieħ. Nimmaġina. Kelli wieħed, kien jgħajjet, jigranfa miegħi isuq arnita, tħossi dwi ferdeħli taħt il-ġilda u beda jgħajjet. Dutt, dutt għandi seba' tidfal, jiena l-ewwel darba li għedna mill-operazzjoni u jekk ma nkomx mill-oppju, il-mara jitfal, jekk ħassa sabbarni, ikkalmani, l-ewwel darba li għedna opera ruħi. U biex nikkalma ħetlu anka jill-ewwel darba. Taġġera? Il-mowbajl tiegħi. Imma mhux se nirrispondi għax qiegħda fuq break. Ejja, u dak l-ajjat kollu dik x'ring Tony. Dik għad tifkira tal-ewwel operazzjoni li qatt tagħmilt. Għax insejt intih il-loppju. Isfani, hemm xi ħadd b'sensi hemm ġew jaf x'innu jagħmel Mater Day. Żgur! Hemm il-professur, Dr. Karwana. Ej saħaj, ejja l-inqas. Imma dejjem biżi, miskin. Ejja jopera ħafna da? Dejjem iħawwad man-ners. Ma vivi. Ejja. U issa x-xaqa. X'għamel? Ħarġat ilha. Min tiegħu? Mela min tiegħi? U alla biex ma jinqalax skandlu ġol isptar mur wellek l-Italja u kif ikollok il-baby biex niftehmu ibad li kartolina u fuq aktib li ftira. U kif baqa? Għadda żmien irċevejt il-kartolina u mort inti jielu. U kif qra waqaf koma. Mela x'għamiltlu? Jien ma għamiltlu xejn kif tajtu l-kartolina. Ejja, ma x'kien fiha l-kartolina? Kien hemm miktub. Ftira. Ujja, mhux kif temu dal-ġeb kollu. Ftira, ftira, ftira. Ngħid bil-bajt u ngħid bil-perżu.
Dottoressa, tidru trenjati jintom materdej uġbjeg. Zgur, aħna materdej trenjati sew. Milux batuni naħdem l-Irlanda. Iżahej. Fid-dipartiment tal-emerġenza. Taqqa waħda jitħol da. Bil-ħadida tal-golf jinweħla ġonof smaħ. Eklo xieġra, lek siħbi. Għalli, kuddet nil-għapla ba' golf ma' l-mara dot. Taqqa waħda l-mara laqtet il-ballun ħażin. U spiċċa frazzetta l-bar dot. Jina, mort biex infeċċula, f'daqqa waħda nara dal-ballu fil-warrani ta' dil-bara dot. Mort nolli la demba u wettila Mary, da' jiso tijak! U ma jafx laqtu miskin. Dottoressa. Helwin, dal-pazjenti. Għafna, ma nafx kemm ilek għaw, għadek għaz biex xertu dak is-sigaret. Inkella jispiċċa lil-brek. Sinjuri, dottoressa Milda!